Għax saltnet ismewwiet tixbaħ il-wieħed padrun ta' dar li ħareġ kmieni filgħodu ħalli jikri ħaddiema għall-vinja tiegħu. U malli ftehim mal-ħaddiema b'denarju għal-jum bagħathom fil-vinja tiegħu. U ħareġ għal madwar it-tielet siegħa u ra oħrajn bil-wieqfa diżokkupati fis-suq. U lil dawk qalilhom morru intom ukoll fil-vinja u kwalunkwe ħaġa li tkun ġusta se nagħtilkom. U għalhekk huma telgħu. U reġa' ħareġ madwar is-sitt siegħa u d-disa' siegħa u għamel l-istess. U madwar il-11 siegħa ħareġ u sab oħrajn bil-wieqfa u qalilhom għaliex tinsabu bil-wieqfa hawn il-jum kollu diżokkupati. Qalulu għax ħadd ma krina. Qalilhom morru intom ukoll aħdmu fil-vinja. U kif sar fl-għaxija sit il-vinja qal lill-foreman tiegħu sejjaħ lill-ħaddiema u ħallasom is-salarju ibda minn tal-aħħar sa tal-ewwel. U x'inġew il-mikrija madwar il-11 siegħa, ġifieri dawn ħadmu biss siegħa waħda, irċevew denarju kull wieħed. U kif ġew tal-ewwel ippretendew li kienu se jirċievu aktar. Frattant irċevew denarju kull wieħed huma wkoll. U mela rċevewh bdew igemgmu kontra l-padrun billi qalu dawn tal-aħħar għamlu siegħa waħda biss. U frattant għamiltom ugwali magħna li ġarrejna t-toqol u s-sirġa tal-jum. Imma hu jieġeb lil wieħed minnhom billi qal ħabib, minix nagħmilek ħsara. Mhux b'denarju ftemt miegħi, hu l-paga tiegħek u mur. Imma jien irrid li dan tal-aħħar nagħtih l-istess bħalma tajt lilek ukoll. Jew mhux leċitu, mhux permissibbli għalija nagħmel l-rrid biħwejġi. Jew għajnek hija ħażina għax jien tajjeb. Hekk tal-aħħar se jiġu l-ewwel u tal-ewwel l-aħħar. Amen. Kwalunkwe għalliem tajjeb juża l-istejjer biex jgħallem. U Ġesu hawnhekk isib l-opportunità, speċjalment meta Pietru qallu ara aħna ħallejna kollox biex insegwuk, mela se jkun hemm għalina. U Ġesu mat-tweġiba tiegħu il-Pietru qallu le, m'intix tkun diżappuntat il għaliex se tirċievi mid-darba aktar. U frattant iwissieħ illi isma' jekk qed tistenna bħala mertu tiegħek qgħod attent. U Ġesu jirrakkonta din il-parabola illi fija sorpriża, vera? Fija mhux biss tissorprendina ma kważi wkoll tixxukkjana. Illi għandek dawn il-5 gruppi ta' ħaddiema illi il-padrun ħareġ fil-pjazza kull darba f'ħinijiet differenti tal-ġurnata. L-ewwel grupp ħadem minn sbieħ il-jum sa l-għabex. Għandek 12 siegħa il-maktum jaf kif ġabuh bl-araq. U mbagħad għandek 4 purċinelli li ħadmu siegħa waħda biss u dawn tħallsu daqs l-oħrajn. ċertament dil-parabola Ġesu mhux qed jgħallimna kif nagħmlu l-ekonomija jew qed jagħtina xi prinċipji tal-kummerċ jew ta' negozju. Nifhmuha. Il-post tax-xogħol mhux vera. Jekk taħdem ħad tkun bieżel għandek taqlaħħa, jekk inti għażin ovvjament ma tippretendix illi se tieħu xi bonus. Le, Ġesu b'dil-parabola irridna nirrealizzaw u napprezzaw prinċipju spiritwali importanti ħafna. Importanti u bażiku għas-saħħa spiritwali tagħna. ċoe l-grazzja tal-Alla, Alla jimxi magħna bi grazzja. Tajjeb, u dil-grazzja tissorprendina u kapaċi wkoll tiskandalizzana. Il-grazzja tal-Alla kapaċi wkoll tiskandalizzana. Dina l-istorja tfehmna kif jopera ir-renju divin. Alla li jaħkem fuqna l-koll, tajjeb, fuqna l-bnedmin, kif jopera, kif jitratta magħna. Tajjeb, fatti Ġesu beda il-parabola għax saltnet ismewwiet tixbaħ u l-istorja allura hija illustrazzjoni tas-saltna tal-Alla. Alla kif jitratta magħna, kif jaħkem fuqna. Il-vinja
jew l-għalqa ta' dwieli hija s-saltna tal-Alla u l-attività li ssir fiha. Il-padrun ovvjament jirrappreżenta lill-missier, il-foreman huwa Ġesu, il-ħaddiema huma aħna l-fidili, aħna li rrispondejna għas-sejħa tal-Alla, id-denarju huwa l-ħajja eterna, jew is-salvazzjoni in ġenerali, illi l-koll nirċievu ugwalment tal-li rispondejna għas-sejħa ta' Alla l-missier fl-Evanġelju. Is-sigħat illi nqattaw fil-ħidma huwa l-omor qasir jew twil tagħna. Tajjeb, pereżempju nsibu l-ħalliel mislub ma' ġenb Ġesu, tajjeb, għex ħajja ħażina, malefattur u ħalliel. Hemm f'Ġesu 5 minuti wara kien il-ġenna. Imbagħad għandek ukoll lil Timotju illi nikkalkula li għamel tal-inqas 50 sena. Jaħdem u jitħabat u jivvjaġġa u jippriedka l-Evanġelju flimkien mal-Apostlu Pawlu, tajjeb, ta' servizz abbondanti lil mulej u fl-aħħar irċieva l-istess salvazzjoni tal-ħalliel illi sera il-ġenna kienet tħobb tgħid ommi. Baqa' ħalliel sal-aħħar. Din parabola hija qiebsa. Hija qiebsa biss għal dawk li ma jarfux jew isibuha bitqila biex jammettu illi aħna assolutament dipendenti fuq il-grazzja tal-Alla. Fuq il-ħniena, fuq il-miżerikordja tal-Alla, għal kwalunkwe ħaġa tajba li nistgħu nirċievu aħna mid-dinbin indenji nirċivuha bħala għotja tajba minn Alla u Alla illi huwa sovran fit-tqassim tal-għotjiet tiegħu. Il-parabola allura hija illustrazzjoni, Isu Ġesu qed jagħtina stampa tal-ħakma spiritwali tal-Alla li jirrenja b'mod sovran fil-ġustizzja u l-grazzja. Infatti fil-parabola naraw kemm il-ġustizzja tal-Alla li l-wieħed mill-ħaddiema jgħidlu minix noqsok ħabib jiena, minix noqsok. Qed nimxi miegħek bil-ġustizzja, qed nimxi miegħek bil-fer. Imma wkoll naraw il-grazzja tal-Alla. Fis-saltna tal-Alla irridu nifhmuha aħna nidħlu fuq bażi ugwali u ġust. Kif nidħlu fiha fis-saltna tal-Alla? B'metodu wieħed, bis-salib tal-Golgota. Ma nistgħux nħarsu lejn anfusna jew x'għamilna jew x'inwedu li l-Alla ħanamlu, le. Il-muftieħ għas-saltna tal-Alla jinsab fuq il-Kalvarju. Meta Ġesu refa' dnubietna f'ġismu fuq il-għowda biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja u bil-ġrieħi tiegħu illi aħna tfejjeqna. Allura ħanitlu fis-saltna tal-Alla permezz ta' aħna nsejħu is-sejħa interna, is-sejħa tal-Alla, l-istedina tal-Alla illi waslet mhux biss widnejna imma sa fil-qlub tagħna. Għandna il-padrun illi kull darba joħroġ fil-pjazza tar-raħal tajjeb u jara lin-nies diżokkupati m'għandhom xogħol qiegħda tajjeb u kull darba jgħidilhom morru fil-vinja tiegħi. U dawn jirrispondu jqumu posthom u jmorru biex jaħdmu. F'ħinijiet differenti tal-ġurnata, m'għandniex xi ngħidu, imma daħlu fil-vinja fis-saltna tal-Alla għaliex irrispondew għal kmand jew l-istedina tal-padrun. Bil-parabola illi hawnhekk għadna kif rajna Ġesu jixtieq jibdel l-orjentazzjoni tagħna, aħna il-qalb tagħna mi jissewwa. Ġeremija jiddeskrivija bħala marida għall-mewt. Kif nirraġunaw, kif inħarsu l-affarijiet, ara ma naħsbux in wasalna. Ġesu rid jibdililna l-orjentazzjoni tagħna, il-perspettiva tagħna, kif inħarsu l-affarijiet, irrid jibdilha radikalment. Mill-qiegħ. Irrid jibdililna għaliex hija orjentazzjoni għajura ħafna drabi, ambizzjuża egoistikament u minn floka irridna nibdew nħarsu lejn Alla u l-grazzja tiegħu billi nitennew fiha,
billi nifirħu fil-ġenerozità divina li laħqet lilna u lill-oħrajn. Rridu nemnu sinċerament li s-salvazzjoni b'ebda mod mi mistħoqqa jew meritata. B'ebda mod. Li kieku il-padrun ma ħareġ u qalilhom morru fil-vinja tiegħi kienu jibqgħu hemmhekk qiegħda. Le, il-salvazzjoni tiġina għaliex Alla jersaq lejna, ifittixna u jistedinna biex immorru fil-vinja tiegħu. Is-salvazzjoni hija għotja grazzjuża. Ġesu dan huwa il-musmar li jrid isamru u isamru b'tal-mod u manjera illi ma jkollna l-ebda dubju u l-ebda diffidenza billi nistqarru, anzi niddikjaraw illi jien ninsab. Bona grazzja t'Alla. Is-salvazzjoni hija għotja grazzjuża, hija favur mingħand Alla. Alla wera favur miegħi. Wera ħnina pura u din ħnina pura waslitni b'mod sovran. Alla huwa s-sovran, huwa s-sultan illi jagħti l-għotji tiegħu lil min jogħġbu u aħna ingawduhom biss fi bnu Ġesu. Ġesu għall-kawża, Ġesu għal-raġuni għala Alla huwa twajjeb magħna, għala Alla huwa ħanin magħna, il-għal Ġesu għamel tpattija li aħna qatt ma stajna nagħmlu għalina nfusna bħalma ġemel ma jistax jgħaddi għajdu intom minn għajn tal-abra. Għalina l-bnedmin hija impossibbli. Konna nibqgħu diżokkupati qiegħda imma is-sejħa t'Alla tagħmel id-differenza kollha. Biex nibdew naraw daqsxejn aktar fid-dettall il-parabola għandek mela il-ħaddiema bikrija illi prattikament ħadmu 12 siegħa. Kien għadu bil-kemm sebaħ u il-padrun ftiem ma' dawn il-ħaddiema b'denarju għal-jum. Denarju forsi 40 euro, 50 euro. Paga normali u ġusta ta' żmien għal ħaddiem manwali. Dawna raw li denarju tajjeb, immorru. It-tieni grupp infatti għalilhom morru intom ukoll fil-vinja u kwalunkwe ħaġa li tkun ġusta se nagħtihilkom. U qasbis qalulu ma kemm ħattina qabel ma mmorru. Ħaniftehmu daqsxejn il-paga kif ħadku. Qabdu marru. Kienu probabbilment kienu jafu li isma' dan il-padrun nafu li huwa raġa fuq l-irġiel u mhux se jiddiżappuntana. U allura marru huma wkoll. Qasbis innegozjaw għal xi salarju speċifiku. Aħna u li Alla lesti li naqduh mingħajr ma noqogħdu ngħidu ma għajdilna eżattament x'se jkun hemm f'ismew iġ-ġodda u l-ar ġdida qabel ma nibdew naħdmu għalik. Din hija li Alla nafu illi qatt ma jiddiżappuntana. Nistgħu nirraġunaw li jiddiżappuntana fir-realtà bħalma qal Ġesu illi kull min ħalla d-djar u missier u tfal u għeli maħabbismi kemm ħajrċievu 100 darba aktar. Il-kumpensa sa tkun lilin mill-immaġinazzjoni tagħna u se nirtu il-ħajja eterna. Tul il-ġurnata fatti bdew kull darba jiġu grupp ieħor, kulħadd qiegħed jaħdem f'din l-għalqa ta' dwieli. L-għalqa ta' dwieli nafu sewwa li tkun trid ħafna xogħol anke matul is-sena. Daqqa biex tiżbor u daqqa biex taħrat u tneħħi l-ħaġis ħażin jew forsi kien fis-żmien il-ħsad. Meta jmorru jlaqtu l-għeneb għal Settembru u allura kien hemm bżonn dawn il-ħafna ħaddiema aktar mis-soltu. Tul il-ġurnata kollox mexa ħarik, kulħadd fuq xogħol, kulħadd qed jaħdem. Il-bużilli sinqala meta nħarġet il-paga. Meta nħarġet il-paga dawk li l-ħaddiema bikrija tajjeb li ħadmu l-ġurnata kollha xejn indunaw illi dawk li qbad iqriemeġ li ħadmu sija waħda
irċivew ukoll denarju, bdew igengmu, bdew igergru, jipprotestaw kontra l-padrun. Fatti, kellhom l-ardir ukoll li jmorru fuq u jgħidulu dawn tal-aħħar. Għamlu sija waħda biss u frattant għamiltom ugwali magħna. Li ġarrejna t-toqol tal-jum s-sirġa. Għamilna ġurnat kollha taħt ix-xemx, naħdmu kontinwament u għamiltom ugwali magħna. Bl-Ingliż, it's not fair. It's not fair. Bħalli kieku l-grazzja xi darba hija fair. Il-ġustizzja talla fil-ġustizzja tiegħu huwa fair. Fil-grazzja tiegħu, il-grazzja tiegħu Alla jagħtiha lil min iridu. Lil min iridu. U infatti il-padrun għallu minix nagħmellek ħsara. Minix nagħmellek ħsara. Frattant, il-padrun fajnejn dawn in-nies li ħadmu l-ġurnata kollha, il-padrun der eċċentriku. Eċċentriku xi ħadd illi ma tippretendix minnu kif iġib ruħu jew xjejt, tajjeb, bnedmin eċċentriċi jisna għandna ħabta li naħarbuhom. Imma Ġesu qed ipenġi lil Alla fis-sovranità tiegħu, fil-jed tiegħu illi salva lil min iritu bħala Alla eċċentriku fil-grazzja tiegħu, stravaganti. Aħna dejjem irridu naraw bil-kalkoli biex nirċievu dak li ħaqna. U Ġesu qed jgħidilna Alla huwa Alla stravaganti fil-ħna tiegħu, huwa ħali. Hemm il-parabola tal-iben il-ħali, jiena inħobb insejħilha dak il-parabola tal-missier il-ħali. Il-missier il-ħali. Illi xejn il-ibnu żej raġa' lura wara li kien berbaqlu ġidu kollu. Tajjeb, irċevih u libistu ċurket u għamillu l-parti u ġielu kulħadd jifra u jiċċelebra għaliex huwa missier ħali fil-grazzja tiegħu. Hekk illi jidher inġust. Xbajt nisma' nies jipprotestaw u jgħiduli meta nispjegalhom il-grazzja tal-Alla illi jew jgħiduli allura mela Alla messu jsalva lil kulħadd. Tifhem? Jew li ma jagħmel sew. Imma kif spjega darba Jonathan Edwards, Alla irid jesebixxi magħna il-glorja tiegħu, l-attributi tiegħu. Tajjeb? Fil-waqt li Alla huwa ġust ma' kulħadd u iva, il-Bibbja tisħaq li Alla jrott lil kull bniedem skont emilu, tajjeb? Il-grazzja u l-ħina tiegħu, mela, jekk Alla ma jsalva lil ħadd l-umanità kollha tispiċċa fl-infern, x'ngħidu? Illi Alla mhuwiex grazzjuż. Illi Alla mhuwiex ħanin. Qed tara kulħadd intilef. Imma jekk Alla fil-ħina tiegħu jagħtiha lil kulħadd, nibdew nissuspettaw illi huwa l-obbligu tiegħu li jkun ħanin ma' kulħadd. U għalhekk il-Bibbja tagħmilha ċara bil-qudiem li ħajkun hemm nies li ħajntilfu ħtija tagħhom minħabba d-dnub vili tagħhom u ħajkun hemm nies li ħajitlu fil-vinja, ħajitlu fis-saltna tal-Alla skont is-sejħa grazzjuża tiegħu. Issa jitlux kmieni, tard, jew kemm jaħdmu, dik hija kwistjoni oħra. Il-padrun tal-vinja, tad-dwieli, esibixxa tieba mhux mistennija ma' dawk li ħallasom iż-żejjed. Jekk inti ħanajdu biex tifhmuni ħallasom 120 euro tal-ġurnata. Tajjeb, il-dawk li ħadmu l-ġurnata kollha. Il-dawk li ħadmu sija suppostom 10 euro. Vera? U frattant tom 120 euro. 120 euro. Għalhekk qegħdin ngħidu Alla huwa ħali, huwa stravaganti fit-trattamenti tiegħu magħna. U frattant lil dawk li ħadmu il-ġurnata kollha
m'għamlilhom ebda deni tal-li ħallasom ta' ġurnata kollox vera. Fatti vers ngħidilna ftiem mal-ħaddiema bid-denarju għal-jum u allura ħadu dak li kien tagħhom. Ma kien il-privileġġ tal-padrun u l-padrun seta' jagħmilha għax flus ikunu tiegħu, il-privileġġ u d-dritt tiegħu illi jestendi l-istess ġenerożità ma' kulħadd. Infatti lil dawk li protestawlu għalilhom jew mhux leċitu għalija nagħmel li rrid beħwejġi. Alla Suprem, Alla Etern, għandu dritt jagħmel li jrid beħwejġu. Għandu dritt jew le. U frattant aħna li kapaċi nkunu tant arroganti kultant u vili u għajurin li ngħidulu le. Kif nifhimha jien għandek tagħmel. Frattant Alla lil Mosè minn kmin qallu Rumani 9:15. Jiena se nħenn għal min inħenn u se nader lil min nader. Bidi forsi tixxokjana ma dik hija ħnina Alla. Ħnina b'obbligu, isimgħu għadin l-aħwa. Ħnina b'obbligu mhijiex ħnina. Hija dover. Alla m'għandu ebda dover lejna. Aħna għandna d-dover tagħna lejh. Ara ma naqilbux kollox taħt fuq. Alla jenfasizza magħna il-ħniena sovrana tiegħu magħna. Ħniena sovrana. Ħniena illi jagħti minna kemm irid u lil min irid. Lil min irid. Allura sew jekk salvajt meta kont għadek tifel, jew fi xuħitek ħadd ingħata l-istess salvazzjoni. Se tkun introdott fl-istess ġenna u se tkun werriet tal-istess mewwiet ġodda u art ġdida. M'hemmx eċċezzjonijiet jew varjazzjoni. Kull min salva, isalva bil-ħila u l-medjazzjoni ta' Ġesu Kristu. Offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huma imqazza u għax-xogħol tiegħu. Aħna nirċievu l-benefiċċji ta' dak il-xogħol. Il-ħalliel mislub ma' ġenb Ġesu salva daqs l-Apostlu Pawlu vera? Daqs l-Apostlu Pawlu. Ġesu wedu illum stess tkun il-ġenna miegħi. Hemm ugwaljanza inkwantu l-entratura tagħna fl-isfera tas-salvazzjoni. Aħna meta nipparagunaw ruħna ma' missjonarju evanġelisti illi llum il-ġurnata wkoll qegħdin jagħmlu ħafna sakrifiċċji vera, imma nistgħu nsemmu jien illi minn xejn speċjali. Se nirret l-istess salvazzjoni illi wiret William Carey, illi ħajja ta' dbatija, missjonarju fl-Indja, illi qaleb il-Bibja għal ma nafx kemm il-lingwa, illi tant stinka, int werriet tal-ġenna daqs William Tyndale, illi spiċċa maħruq martri minħabba l-fatt għal fedeltà kbira u l-ambizzjoni li kellu favur l-Evanġelju. Il-mertu personali tagħna huwa irrelevanti. Ma jidħolx fil-kwistjoni, ma jidħolx fl-ekwazzjoni. Intix se tidħol fil-ġenna jew ikkonsenjat fl-infern, il-mertu personali tagħna ma joġġ. Marija Maddalena jingħad li kienet mara anke indemonjata fil-vesens tal-kelma, kellha demonji fiha, u mara ħażina u immorali. Ingħatat l-istess salvazzjoni bħal Nikodemu, illi probabbilment minn ċkunitu trabba f'moralità stretta u meta iltaqa' ma' Ġesu Nikodemu kien ħajdu hekk il-krema tas-soċjetà, kien bniedem reliġjuż, morali ħafna u tnejn Alla oġbu illi isalvhom. Kif tħossok meta tisma' illi xi ħadd atew, xi ħadd antagonista għall-Evanġelju, xi ħadd li dejjem attaħajtu f'da u r-reverenza kontra Alla u jikkonverti fuq is-sodda tal-mewt.
Kif tħossok? Ferħan? Jew forsi jkun hemm xi sentimenti oħra li m'għandhomx ikunu hemmhekk. L-aħwa, inkwantu s-salvazzjoni tagħna ninsabu f'baħar wieħed. Baħar wieħed. M'hemmx għażla bejnietna, m'hemmx distinzjoni għax kollha dimbu. Issa dnibt ftit, ħafna. Mi jidneb, ir-ruħ li tidneb, jgħidilna Eżekjel, ir-ruħ li tidneb tmut. Kollha dimbu u naqsin mill-glorja tagħna. Imma Alla jiġġustifikana b'xejn mingħajr il-kontribut tagħna, jiġġustifikana b'xejn għaliex araw il-ħaruf tagħna danu li jneħħidnu bit-tad-dinja. Mhux jien ħanneħħihom minn innifsi. Danu li jneħħidnu bit-tad-dinja. Eżajja 64 vers 6 jgħidilna għax aħna l-koll sirna bħal wieħed li huwa mniġġes u l-opri ġusti tagħna kollha l-aħjar emil tagħna huma bħal libsa maħmuġa. U aħna l-koll nitbielu bħal werqa u l-inikwitajiet tagħna l-ħażen tagħna bħal riħ iġorruna. Fina nfusna m'għandniex tama. Fi Kristu Ġesu għandna tama ċerta. Mela, kieku Alla jatina dak li ħaqna u dawk il-nies pali kieku qalu isma' aħna ħadimna l-ġurnata kollha denarju u l-dawn mhix fair, però kieku Alla huwa fair magħna l-umanità kollha tispiċċa fl-infern. L-umanità kollha ikollha ġustament tkun isseparata minn Alla għall-eternità. Nagħmluha ċara, is-salvazzjoni, però is-salvazzjoni hija distinta mill-loti ta' premji. Il-Bibja issemmi illi fil-ħajja eterna fil-ġenna se nirċievu premji skont is-servizz u l-kwalità ta' ħajja li nkunu għexna jiġifieri. L-Apostol Pawlu ċertament se jkollu premji wisq akbar mill-ħalliel illi salva fl-aħħar 5 minuti ta' ħajtu. Irċevew l-istess salvazzjoni, però l-premji l-Bibja issemmihom sikwit ovvjament mhux se jkunu l-istess. Mattew 16 Ġesu jgħidilna il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli tiegħu u imbagħad se jrott il kull wieħed skont emilu, skont kif inti servejt l-Alla bliema entużjażmu, bliema lealtà, bliema fedeltà, bliema mħabba u mxejt mal-proxmu tiegħek, hekk inti tirċievi l-premju tiegħek. Rivelazzjoni 22 jgħid ukoll, ara jien ġej malajr jgħid Ġesu. U l-kompensa tiegħi imijaj biex irrott lil kull wieħed skont ma hu emilu. Il-premji jingħataw b'rikonoxximent għas-servizz u l-fedeltà li nkunu urejna bħala dixxipli bħala nies li diġà ninsabu allura fis-saltna tagħna. Gradi ta' premji fl-istat etern. Gradi ta' bħalma ħajkun hemm gradi ta' kastik fl-infern ukoll. Mhux vera. Il-ħaddiema biex nerġu lura għall-parabola, il-ħaddiema ħlif tal-ewwel nett irċevew għajdu intom iżjed mill ħaqhom. Vera? Iżjed mill ħaqhom. Meta xi ħadd igawdi barkiet aktar milli ħaqqu, kif tħossok? U din tiġrina fuq il-post tax-xogħol speċjalment, kif inħossuna? Il-padrun tad-dar lil wieħed minnhom jgħidlu jew għajnek hija ħażina x'jien tajjeb. Ġifieri jisfidah u jgħidlu isma' żomm waħda. Jista' jkun inti għajjur? Jista' jkun inti ġelus għal ħadd ieħor? Jista' jkun inti egoist, titgawdi int waħdek? Jew għajnek hija ħażina x'jien tajjeb. Ġesu l-għajn kif inħarsu lejn il-ħajja, kif nevalwaw l-affarijiet, l-outlook tagħna fuq il-ħajja kif Alla qed jitratta magħna u l-bqija hija importantissima. Ġesu f'Mattew 6 jgħidilna l-mużbieħ tal-ġisem u l-għajn. L-għajn
poġġina f'kuntatt mad-dinja vera u ovvjament bil-vista tagħna il-ġisem kollu huwa mdawwal. Jekk mela għajnek hija singla, hija b'saħħitha, ġismek kollu se jkun illuminat. Imma jekk għajnek hija ħażina, u ħafna drabi titfisser għajnek hija għajjura, ġismek kollu se jkun mudlam. Jekk mela d-dawl fik u dlam, kemm hu kbir dak id-dlam. U l-problema ta' dawk in-nies li ħadmu l-ġurnata kollha kienet illi għajnejhom kienet ħażina. Ma sopportewx il-ħaddieħor igawdi daqshom u bħalhom. Min huwa egoist u ġust fajneh stess joffendi ruħu bil-grazzja t'Alla. Joffendi ruħu. Ikun iffissat illi jara x'jaqbel għalih innifsu u jrid li hu dejjem ikun superjuri għal ħaddieħor. Imma kif għadna hemm ikoll il-problema ta' rejba u għejra. Ġelożija. Il-ġelożija la tara fil-ġustizzja u lanqas il-grazzja. Illa l-xtopera fuq prinċipju ta' egoizmu. Ħanidilkom di l-aħwa. Ebda Kristjan. Int, jien u daw kollha li sejħu l-isem ta' Ġesu, ebda Kristjan m'għandu jkun għajjur għall-għotjiet tajba li Alla jbierek il-ħaddieħor bihom. U mhix għotjiet materjali għax għamlu sinjur, jew fiżiċi għax bih is-saħħa x'paladin fih u jiena fil-wheelchair pereżempju. Ma nistgħux noqgħdu nirraġunaw hekk. Le, fiex tinsab l-aħwa? Għajnek, kif inhi? Jew għajnek ħażina x'jintajjeb. X'in naraw il-bontà t'Alla, il-ġenerożità t'Alla, it-tieba t'Alla li qed tilħaq ħaddieħor. Kif nikkonsidraw dik il-ħaġa? Jiena nissuġġerixxi illi nibdew nirraġunaw hekk ara. Jien milquh fis-saltna t'Alla. Jien diġà qiegħed fil-vinja, qiegħed inservi fil-mulej. U allura xirrid iżjed minn hekk. Jalla ħaddieħor ukoll igawdi miegħi u bħali. Għandikom eżempju ċkejken. Ħanajdu li jiena u il-ħabib tiegħi Frederick, tajjeb, fans bar ta' Josef Kalleja, u ħajkun hemm dan il-kunċert fuq il-Fosos u b'ġirja waħda nippruvaw insibu l-biljetti u ma nsibux għax jinxtraw kollha f'kolb. Fil-ġurnata tal-kunċert, il-ħabib tagħna Thomas jimrat u Thomas jiddeċiedi li jagħti il-biljett lil Frederick. Kif se nħossni? Kif tħossok inti kieku? Ma setax għalinna minna tnejn jaf li aħna tnejn fans mi jixtieq imur, jew forsi naqtaw ix-xorti. Jew nifraħ għal Frederick, wow! Allura se rnexxielek int tmur, kemm jien ferħan għalik. Għandi taraw. Dik hija dak huwa l-messaġġ illi Ġesu jrid jgħaddilna, il-grazzja t'Alla. Alla qed hija lil min irtu. U wara ma tkunx int illi tindaħallu jew tibbilla jew tipprotesta il għaliex ma tkunx it-triq tal-għaqal. Eżempju ieħor. Jiena skrivan ġo azienda naħdem ma' 9 skrivani oħrajn, jiġi il-prinċipal fuqi u jgħidli, jekk ara, għandek dil-kwota ta' xogħol, naħseb f'satejn għandek tagħmilha. Malli tlestija tista' titlaq. Bil-barka tiegħi, l-azienda tiegħi u tista' titlaq. Jiena nħaffef u nagħmel ħilti biex il-lestija, tajjeb, għadhom il-10 ta' filgħodu ngħidlu l-estejta, mast. Joħroġ fis-sala fejn hemm l-iskrivani l-oħra u jgħidilna intom kollha tistgħu tmorru d-dar illum. Kif ħanħossni jiena? Meddajba wkoll. Dik hija grazzja. Jalla nitalmu, nifirħu. Niċċelebraw il-grazzja t'Alla. Niċċelebrawha. Inkunu ferħanin
għal ħaddieħor. Il-ħallil illi għad niltaqgħu miegħu il-ġenna, naħseb se jkollu folla kbira madwaru jgħidu wow! Ma salvajt fl-aħħar minuti. Kemm jiferħan għalik. Kemm jiferħan għalik. Rrid niltaqa' mal-Apostlu Pawlu, ma' Adoniram Judson, ma' C.T. Studd, missjonari li ħadmu stinkaw għas-Salt Natalla, rrid niltaqa' magħhom. Però huwa fatt il-ħallil mislub ma' ġem Ġesu daħal il-ġenna bl-istess mod daqs Pietru. Hawnhekk meta Pietru qallu aħna ħallejna kollox kien għadu żagħżugħ Pietru nikkalkulaw. Kien għadu żagħżugħ. Għadu qed tibda l-ħajja. U għamel snin twal u spiċċa biex kien mislub rasu l-isfel minħabba l-Evanġelju. Dik hija l-grazzja t'Alla. Il-grazzja t'Alla sew jekk ftit jew ħafna Alla jilħaqna u għandna nkunu ħinja u ċelebrattivi. Il-punt mela f'dil parabola mhuwiex il-premji kollha se jkunu l-istess. Iżda l-premji kollha huma x'inhuma. Huma x'inhuma. Nirċivuhom bi grazzja. Saħansitra Pawlu fil-Kolossin 3 vers 27 jgħidilna mingħand is-sit għad tirċievu l-premju tal-wirt. Il-wirt etern tagħna huwa premju tal-grazzja t'Alla. Premju tal-grazzja t'Alla lilna. Alla jagħmel kull ma jogħġbu b'ħwejġu. Tindaħallux. Alla jagħmel kull ma jogħġbu b'ħwejġu, tilmentax. Alla jagħmel kull ma jogħġbu b'ħwejġu, tikkritikax. Tippillax. Al kuntrarju, hawnhekk insibu opportunità biex niċċelebraw l-abbondanza. Ħniena bl-irfus. Ħniena mhux biss laħqet lili, imma hija fawwarija li laħqet il-ħaddieħor ukoll. Il-ħaddieħor ukoll. Din hija l-miżerikordja l-ħniena divina lejna. Darba iltqajt ma' persuna u kont nipprova infissrilha is-sorpriża tal-grazzja t'Alla. Is-sorpriża tal-grazzja. U biex inġib eżempju għattila illi anke Mussolini u Hitler u Lenin u Stalin dawn ukoll setaw irċivew il-maħfra minn Alla. Anke jekk fl-aħħar nett ta' ħajjithom. Però ir-reazzjoni li ħafna drabi nirċievi hija illi ma nippretendijiex, le, ma nippretendijiex illi Alla jsalva nies illi jkunu qatlu miljuni ta' nies u kienu tant kattivi. Ġesu bil-parabola qed jgħidilna ir-reazzjoni tagħkom mhux hekk għandha tkun. Għandha tkun o li kieku nara lil Hitler il-ġenna. O li kieku nara lil Hitler il-ġenna. Il għaliex ikun trofi. Ikun trofew fenomenali tal-grazzja meraviljuża u fil-każ tagħna xokkanti t'Alla. Pawlu ġib li nnifsu bħala eżempju ta' dan. Li nnifsu. Kien mrobbi bħala fariżew u moralista u reliġjuż. Frattant, ara x'jgħidu fl-ewwel Timotju 1 vers 12. Nirringrazzja l-Kristu Ġesu Sidna li għamilni setana xi konsidrani fidil u appuntani fis-servizz, ħattru biex ikun appostu tiegħu. Avolja darba kont midaj u persekutur u aggressur insolenti, iżda sibt ħniena. Dik differenza. Id-differenza flok ma baqa fil-modi jew jisa tat-telfien li jaħseb li huwa tajjeb fih innifsu, tajjeb, sibt ħniena. Għax aġixxejt bl-injoranza u fl-inkredulità u l-grazzja ta' Sidna kienet soprabbondanti fuqi bil-fidi u l-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Is-sistema tal-grazzja t'Alla, Alla li jeżerċita il-favur tiegħu lejna avolja ma ħaqniex,
hija skandalu, taf tkun skandaluża għalina. Moħna bżonn nagħmlu lu reformatting qawwija fuq hekk. Hemm bżonn nibdlu l-mentalità tagħna. Alla jitratta magħna skont min hu, mhux skont x'aħna. Kieku jitratta magħna skont x'aħna, mid-dinbin falluti u miżerabbli. U allura jekk jitratta magħna skont x'aħna, se nispiċċaw l-infern. Ma li jitratta magħna skont min hu, skont min hu. Alla ta' mħabba bla qies. Alla ta' mħabba bla qies, imħabba speċjali għal xi ħud. Tixxokkjawx illi ma juriex ma' ħadd ieħor. Bħalma jien għandi mħabba speċjali l marti, illi ma nuriex ma' nisa oħra. U jekk jien sempliċi bniedem kelli dritt li nagħżel lil mara ta' mħabbti u għażilta jien minn rajja mingħajr ħadd ma ġielni. Ġesu Kristu m'għandux id-dritt jagħżel l-arusa tiegħu. Jagħżilha ta' bilħaq u jagħżilha skont il-ħniena sovrana tiegħu. Abbasso l-arroganza u l-gburija tagħna u l-ġelożija tagħna rridu mor quddiem sidna bidejna vojta m'għandna xejn nippreżentawlu li fil-ħmieġ tagħna. Mu Alla ħanin, Alla ħanin iżjed milli nippretenduh li jkun, iżjed milli nippretenduh. Alla qatt mu inqas minn fer. Ħanagħmlu ħalli kulħadd jifhimha din. Alla qatt u ma ħadd mu inqas minn fer. Alla dejjem hu fer. F'kull ċirkostanza, f'kull ħaġa, dejjem huwa fer. Il-ġustizzja tiegħu hija impeccabbli, hija perfetta. Ma jżomm il-jett li ma xi wħud ikun aktar minn fer. Aktar minn fer, ċoe illi jurihom ħniena, skont kif jogħġbu. Il-grazzja tiegħu dejjem topera ġustament. Għaliex Alla iwaslilna l-grazzja? Għaliex iddaħħalna fil-favur miegħu? Għaliex jaħfrinna minħabba s-salib? Mhux minħabba aħna nfusna. Mela allura rridu nkunu grati. Nkunu realment grati illi ingħatali semm mill-ħniena Alla, jimmilquh minnu u wow, ħadd ieħor ukoll hemm ħafna nies oħra illi huma milquha minnu. Milquha minnu kmieni fil-ħajja, meta kienu middle age fil-xuħija tagħhom m'għadux huma milquha minnu. Hija ħniena mingħand Sultan Suprem illi qudiemu aħna konna edewwa maħlufin tiegħu. Edewwa maħlufin u Alla tratta magħna skont il-ħniena. Efesin 1 vers 5. Pawlus ħansitra jgħid li Alla ippredestinana mill-eternità. Qabel ma ħalaq l-univers, Alla għatalna t-tmiem meta qasbis konna għadna neżistu. Fuq mit tiddependi s-salvazzjoni fuq u predestinana għall-adozzjoni bħala awliedu permezz ta' Ġesu Kristu għalih innifsu skont l-intenzjoni tajba tar-rida tiegħu għat-tifħir tal-grazzja glorjuża tiegħu. Grazzja glorjuża, grazzja li taffaxxinana, illi tniżżilna l-kubtejna, grazzja illi tbellaħna. Il-grazzja glorjuża tiegħu li bija iffavorina fil-maħbub. Il-fatt li jiena wild talla, rikonċiljat miegħu, ġustifikat, da kollu minħabba ibnu Ġesu Kristu. U fil-qima u t-tifħir li nagħtu lil Alla dana jider jispikka ħafna. U hekk għandu jkun. Għanja minnhom l-inkantaw tajt grazzja glorjuża f'ibnu. Mill-qwejn il-kol fih, kif se niddeskrivija? Mnejn nibda nagħti ħġieħ? Ġarrit li lem it-toqol, ħelsina r-ruħ tatni. Għaliex grazzja glorjuża f'ibnu laħqitni. Grazzja glorjuża f'ibnu tilħaq lil mitlufin. Bija qlajt bxejn il-maħfra,
saħħa l-imsejknin. Tqaċtu li l-tajjen kollha kif noġbu għal-mitni għaliex grazzja glorjuża f'ibnu laħqitni. Grazzja glorjuża f'ibnu. Tilħaq l-iżjed maħmuġ, titrasformah bil-qawwa, tagħmlu iben maħbub, tixtri sliem il-ġenna għal dejjem kif wedni għaliex grazzja glorjuża f'ibnu laħqitni. Dik hija l-unika difiża li jien għandi qudiem it-tron tas-sema. Il-grazzja tiegħek Mulej laħqitni. Grazzja tiegħek laħqitni. Kif Ġesu qatt nistgħu nifhmu l-grazzja? Ara ma taħsibx li tista' tifhem il-grazzja, ma tistax. Ma tistax. Għax Alla qed jaġixxi ta' Alla u aħna sempliċi bnedmin. Kif f'Ġesu qatt nistgħu nifhmu l-grazzja? Min kull oċean ifnat bisħieħ, mill-muntanji jola bħal lejjuni ġirja grazzja suffiċenti għalija. Mid-dnubiet u l-ħażen tiegħi qusa bija sirt qaddis minnu mill-qoħ. Ejjew niċċelebraw l-isem ta' Kristu. Infaħruh. Amen.